niċċelebraw lil San Giuseppe taħt it-titlu ta' ħaddiem. U b'dan il-mod aħna nħossuna marbutejn miegħu u ma' kull ħaddiem ieħor illi hawn fid-dinja u li kien hawn fid-dinja qabilna u li se jkun hawn warajna. Ew nitolbu lil Mulej biex jgħinna l-ħidma tagħna, x-xogħol tagħna, inwettquh b'tali mod li jagħtina sodisfazzjon, b'tali mod illi x-xogħol li nagħmlu, il-ħafna ħin li ngħaddu fix-xogħol ikun għal ġid mhux biss tagħna imma wkoll fuq kollox għal ġid tas-soċjetà in ġenerali. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din l-Ewkaristija hija narfu ħtijietna u nitolbu lil Mulej ikollu ħnina minna. Nitolbu maħfra flimkien nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dribt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bil-emin. Billi ħallejt miried ħtija tiegħi l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija Dejjem Verġni, lill-Anġli l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nofru din l-Ewkaristija għal Roħ Marija u Emanuela Ġus, l-irwieħ tal-familja Kassar u għal Roħ Ġejn Bsajla. Nitolbu. O Alla, li ħlaqt kollox, Inta għamilt tal-bniedem il-liġi tax-xogħol. Fil-ħinina tiegħek għatina li bl-eżempju u l-ħarsien ta' San Giuseppe nagħmlu dak li Inti trid minna u niksbu l-ħlas li wetna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi u qal Alla ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejja li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbubitu u fuq xbiħatu. Alla ħalqu raġel u mara u berikom u għalilhom nislu u oktru u imlew l-art u aħkmuha, saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla, araw, jew ntajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art u s-siġar kollha li jagħmlu frod biż-żerrija. Dak kollu li jkunu għall-għejxen tagħkom u l-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom in-nifs il-ħajja. Nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar għall-għejxen tagħhom. U hekk sar. U Alla ħares lejn kull ma kien għamel. U ra kollox kien tajjeb ħafna u dalamu sebaħ is-sitt jum. U hekk intemet is-sema u fl-art bit-tamir kollu tagħha. U fis-sema jum Alla tem ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel. U waqaf fis-seba' jum mix-xogħol tiegħu li kien għamel. U birek Alla s-seba' jum u qazzu għax fih waqaf mix-xogħol kollu tiegħu li kien għamel fil-ħolqien. Il-kelma tal-Mulej. Għas-salm responsorjali ngħidu wettaq xogħol idejna Mulej. Qabel ma twildu l-muntanji, qabel ma tnislu l-art u d-dinja, minn dejjem ta' dejjem Int o Alla. Int traġġa l-bnedmin lejn it-trab u tgħidilhom: erġgħu lura intom bnedmin, 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara tal-lejl. Għalhekk għallimna noddu l-jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejja Mulej kemm se ddum, ħenna l-qaddejja tiegħek. Imlina kliem bit-tejba tiegħek biex nifirħu netennew ħajjitna kollha.
ħajder emilek qudiem il-qaddej tiegħek u l-kobor tiegħek qudiem uliedhom. Imbierek il-mulej minn jum għal jum, juhu ħsiebna Alla tal-ħelsien tagħna. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'pajjiżu u daħal jgħallem in-nies fis-sinagoga tagħhom. Tant għaġġibhom li bdew jgħidu minejn kisbu dan l-erf u dawn l-eġubijiet. Dan mhuwiex bin il-Mastru Daxxa. Ommu Marija mhijiex dik li jisimha uħutu Ġagbu, Ġuseppi u Xmun u Ġuda, uħutu l-bniet mhux kollha fostna qegħdin, mela mnejn kisbu dan kollu u tfixklu minħabba fih. Imma Ġesu qalilhom m'hemmx profeta li mhuwiex inweġġaħ jekk mhux f'pajjiżu u f'daru stess. U ma għamilx ħafna mirakli hemmhekk minħabba fin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Sa ftit snin konna ngħidu għandha kriżi tax-xogħol. Tittaħdem ma ssejbx. Issa llum ngħidu għandna kriżi tal-ħaddiema. Hemm ix-xogħol u kważi ħadd ma jsib min jaħdimlu. Illum huwa il-jum iddedikat għal ħaddiem għal kull wieħed u kull waħda minna. Jekk hemm kriżi tal-ħaddiema hija l-kriżi tiegħi ta' kull wieħed u kull waħda minna. Jien mhux biss għandi kriżi tal-ħaddiema għax il-vokazzjoni qegħdin jonqsu, mhux biss dik. Imma għandna kriżi tal-ħaddiema għax forsi s-sinifikat, it-tifsira oriġinali tax-xogħol tbedna ħafna minnha insejnija. Għandna kriżi tal-ħaddiema mhux biss bħala kwantità, imma wkoll bħala kwalità. Għax anki min għandu xogħol u min jaħdem, forsi anki aħna. Mhux dejjem inkunu kuntenti bix-xogħol tagħna, bix-xogħol li nagħmlu. U kważi nħossuna f'ġirja biex inbidlu jew nippruvaw nimmodifikaw u ngħaddu minn xogħol għal ieħor biex inkunu aħjar. Interessanti ħafna li għax il-bniedem hu maħluq xbija ta' Alla. U veru xbija ta' Alla, veru, mhux biċċajt. Aħna ritratt ta' Alla. U fiex aħna ritratt ta' Alla? Fi tliet affarijiet. Għax Alla huwa dak li jħobb, Alla huwa jħobb jagħti l-ħajja, iwellet, u Alla jaħdem, jagħmel ix-xogħol. Interessanti għax dawn it-tliet affarijiet nistgħu nsibuhom l-iktar fejn fir-realtà tal-familja. Hemm l-imħabba, hemm il-wild, l-ulid ġodda, il-ħajji ġodda, u hemm il-ħidma.
ix-xogħol. U din diġà tgħidilna xi ħaġa kbira fuq ix-xogħol li bil-mod il-mod qegħdin ninsew. Ix-xogħol u l-ewwel qabel kollox don rigal. Mhux għall persuna, mhux għalija biex nagħmel karriera, mhux għalija biex nirrealizza ruħi, mhux għalija biex nisfrutta il-kapaċitajiet tiegħi għalija, dik ukoll, imma mhux biss għalija, imma għall-oħrajn, għall-familja. Naraw ftit bliema mod Alla u ħaddiem. Għax jekk aħna rridu nkunu kuntenti bħal ħaddiema u jekk aħna b'xi mod nixbħuh meta naħdmu nixbħuh, allura naħseb tajb li nkunu nafu kif jaħdmu biex ix-xogħol tagħna flok li jindannana jirrealizzana, jgħinna nirrealizzaw ruħna. Interessanti għax Alla għamel ħafna xogħol. Il-kelma xogħol fl-ewwel qari li smajna semmiet kemm il-darba. Alla ra x-xogħol tiegħu, Alla waqaf mix-xogħol tiegħu, ix-xogħol. Alla jaħdem, interessanti, jaħdem. U l-bniedem meta ħalqu taħ x'jagħmel, għallu dan il-ġnien tittieħu ħsiebu. Tittieħu ħsiebu. U meta Alla ħadem, meta Alla ħalaq, u din hija xi ħaġa li nħossha importanti għax-xogħol tagħna, meta Alla ħalaq, meta Alla ħadem, l-Iskrittura tgħidilna u ara Alla ħares lejn dak li jagħmel u ra li kien tajjeb. Mena ma qalx ħanagħmel ħafna siġar biex ikollha ħafna frott xniekol. Ma qalx ħanagħmel ħafna bejjem biex ikollhom ħafna xofruli n-nies b'sakrifiċċju. Ma qalx ħanagħmel ħafna ġebel biex in-nies ikunu jistgħu jibnu lil knejjeq. Ma qalx hekk Alla. Seta' jgħidha dejn Alla, ma qalx hekk. Kif nagħmlu aħna? Ix-xogħol prinċipalment tal-flus. Meta x-xogħol prinċipalment tal-flus għall-gwadan ma jirrealizzax. Ħafna drabi qed jiġrilna li żgħażagħ tagħna jażlu mhux ix-xogħol li jixtiequ jagħmlu, mhux dak li jixtiequ jagħmlu, biex imbagħad meta jagħmluh bħala li jgħidu il-kemm xi ħaġa sabiħa fi anfisha. Il-kemm għamilt biċċa xogħol tajba, kemm hi sabiħa, il-kemm jien kuntent li għamilt le. Imma jsibu x-xogħol li jirrendilhom l-iktar flus u jażlu li jgħixu ħajjithom il-barra minn dak li huma msejħin verament għalih. Ix-xogħol qiegħed jitlef id-dimensjoni tal-kwalità li tista' tagħti s-sodisfazzjon lill-bniedem sempliċement għax-xogħol, indipendentement mill-flus. U waħda mir-raġunijiet għax l-ebda xogħol ma jissodisfana għax illum bdejna nibbajpassjaw, bdejna naqbżu, m'għadniex ngħidu imma jien x'jien imsejjaħ nagħmel f'ħajti? X'nixtieq nagħmel f'ħajti? Kif inkun kuntent f'ħajti? Le, imma llum bdejna ngħidu li ma hu xogħol li l-iktar nista' naqla flus bih. Mhux nixtieq nagħmel. U din titfana fil-frustrazzjoni. Allura x-xogħol m'għadux jikkuntenta lill-bniedem, imma l-idea li l-flus jistgħu jikkuntentaw lill-bniedem, imma flus qatt m'għandna biżżejjed. U allura l-kuntentizza ma nsibuhiex. Ejju nitolbu lil Mulej. Nistgħu nibqgħu ngħidu affarijiet oħra fuq ix-xogħol però għamel il-ħin u intom ma jiena jenejn dal-ħin. Nkomplu l-Ewkaristija. Nitolbu lil Mulej biex jgħinna inqazzu ix-xogħol u nħallu x-xogħol li qaddisna. Inqazzuh ix-xogħol meta nindunaw li aħna naħdmu bis-saħħa li jagħtina Alla. Aħna intelligenti bil-moħħ li jagħtina Alla. U Alla jridna kuntenti anke fuq ix-xogħol. Irridu nsibu naslu x-xogħol mhux li jqallana ħafna flus, imma li jagħmilna kuntenti. Ejdu għadejn lil uliedkom.
Issa nresqu quddiem il-mulej Alla tagħna t-talbiet u x-xewqat tagħna. Għall-Knisja sabiex ixxandar bil-kelma u bl-eżempju tagħha id-dinjità tax-xogħol u l-ħaddiem nitolbu. Isma'na Għall-għaqdiet tal-ħaddiema biex fil-waqt li jħarsu id-drittijiet tagħhom fuq il-post tax-xogħol iħabbirku għall-ġustizzja u l-onestà nitolbu. Għal dawk li m'għandhom xogħol sabiex isibu jaħdmu f'kundizzjonijiet li jixirqu lil bnedmin ħielsa nitolbu. Għalina sabiex fuq l-eżempju tal-Mulej Ġesu li ma stmerx jaħdem bidejh naħdmu minn qalbna biex naqilgħu l-għajxin tagħna nitolbu. Inroddulek ħajr Mulej għaliex inti tisma' t-talba tagħna u tagħtina mhux dejjem dak li rridu jew nixtiequ imma żgur dak li dejjem ikollna bżonn. Inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla għajn ta' kull ħnina, ħares lejn dawn l-offerti li aħna qed nagħmlu lil-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Ġusepp u fit-tieba tiegħek għatina li jid-don li ressaqna quddiemek ikunu għalina ta' ħarsien bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, nisuħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Fit-tifkira ta' San Ġusepp, ir-raġel ġust li jintajt lill-Verġni Marija b'żewġa, il-qaddej Fidil Waqli li jint qedtu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier iħares lill-ibnek il-waħdini imnisser bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispirtu Santu Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom bil-qima intennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art lija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewit, imbirek minn ġej fis-sem il-Mulej. Osanna fl-ola tas-smewit. Qaddis tas-sew int Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek u lejk, inxandru bil-fer il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk, u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li benta Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubitna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna, ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf u lejn ma jistħoqniex li tidħol taħt is-saqf tiegħek. Stejt kelma waħda u ruħek tkun fejn.
nitolbu. Fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex fuq l-eżempju ta' San Giuseppe nozzu l-imħabba li inti turi magħna u ngħixu dejjem filena ta' paċi bla tmiem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.